Iċ-ċelebrant tal-qudisa tal-lejla huwa Monsinjur Carmelo Refalo. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-kol. Insellmulkom intom li jinġbartu f'dan il-post għażiż, id-dedikat lill-Madonna ta' Pinu, u minn hawnhekk insellmu l-tant u tant nies li mxerdin f'Art Welidna u lilin minn xtutna jinaqdu magħna f'dawn il-mument. Niġbru it-talba tagħna kemm għal dawk fostna li għandhom bżonn il-lejla xi grazzja partikolari, kif ukoll għal dawk li ġew hawnhekk forsi anke llum u jħossu li għadhom ma qalowx il-grazzja. Ejjew bl-interċessjoni tal-Madonna il-lejla waqt li nitolbu għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju nidħlu għal din il-quddisa narfu minn aħna u nitolbu lil Mulej jaċċettana u jaħfrilna. Ħuti, ejjew narfu in-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna l-sieb bil-kliem bl-emil billi ħallejt dmirjieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi, għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Flimkien, glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk u natuk ġier. Irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qajt talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għax inti waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek l-oli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbu u Alla li minnek ġej kull ġid, fit-ċokon tagħna nitolbuk biex nintebħu fid-dawl tiegħek kif għandna nġibu ruħna sewwa u blajnuna tiegħek ngħixu sewwa kif jixraq bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara li Adam kiel mis-siġra, il-Mulej Alla sejjaħ lill-Adam u staqsih: fejn int? U dak wieġeb: smajt ħossok fil-ġnien u bżajt għax jineri u nħbejt. U staqsih: min qallek li jinteri? Jaqgħu kielt mis-siġra li jien ordnajtlek li ma tikolx minnha? U wieġeb Adam: il-mara li inti tajtni għal miegħi hi tatni mis-siġra u jiena kielt. U l-Mulej Alla qal lill-mara: x'inhu dan li għamilt? U l-mara wieġbet: is-serb qarraq bija u jien kielt.
Il-mulejja Alla qal lis-serb: talli għamilt dan misħut int fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi. Għal żaqqek titkaxkar u t-trab tal-art tiekol il-jiem kollha ta' ħajtek. U jiena nqajjem mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn nislek u nisilha, u hu jisħaqlek rasek u jien tisħaqlu għarquqbu. Il-kelma tal-mulej. Sarm sponsorjali ngħidu flimkien: ant il-mulej hemm it-tjieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Għandu bil-kotra. Min qiegħ l-art insejjaħlek mulej, isma' Sidi il-leħen tiegħi, ħajkunu idnejk miftuħa, jiena u nitolbok bil-ħniena ngħidu flimkien: ant il-mulej hemm it-tjieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Jekk tal-ħtijiet jien tagħti każ mulej, Sidi, min jista' jżomm sħiħ? Imma għandek hemm il-maħfra biex hekk inqimuk fil-biża' tiegħek. Ngħidu flimkien: ant il-mulej hemm it-tjieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Jien lill-mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama, tistenna ruħi lil Sidi aktar mill-assisa is-sebħ. Ngħidu flimkien: ant il-mulej hemm it-tjieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Jistenni Iżrael lill-mulej għax ant il-mulej hemm it-tjieba u l-fidwa għandu bil-kotra, u jifdil l-Iżrael minn ħtijietu kollha. Ngħidu flimkien: ant il-mulej hemm it-tjieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin, Ħuti. Billi aħna għandna l-istess spiritu ta' fidi li fiqu hemm miktub emmint u għalhekk tkellimt. Aħna wkoll emmilna u għalhekk tkellimna. Għax nafu li dak li qajjem lill-mulej Ġesu, lilna wkoll għata qajjimna flimkien ma' Ġesu u jressaqna qudiemu flimkien magħkom. Għax dan kollu minħabba fikom, biex il-grazzja tilħaq ħafna bnedmin oħra u bekk jitkattar ir-rat ta' ħajr għal glorja ta' Alla. Għalhekk ma naqtawx qalbna, għax imqar jekk il-bniedem ta' barra jitħassar, il-bniedem ta' ġewwa jiġġedded minn jum għal jum. Id-daqsxejn ta' tbatija tagħna ta' issa tħejjilna kobor ta' glorja bla qiegħsa għal dejjem. Lilna li ma nħarsux lejn il-ħwejjeġ li jidhru, iżda lejn dawk li ma jidhrux. Dawk li jidhru huma għal żmien qasir, dawk li ma jidhrux huma għal dejjem. Aħna nafu li jekk din it-tinda tal-għamara tagħna fl-art tiġġarraf, aħna għandna dar oħra, maħduma mhux bl-idejn, imma xogħol ta' Alla għal dejjem fis-sema. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr illa jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Issa se jitkeċċa il-prinċep ta' din id-dinja, jgħid il-mulej, u meta nintrefħal fuq mill-art jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu flimkien ma' kotra ta' dixxipli tiegħu mar id-dar u l-kotra reġgħet inġemet aqqas biss setgħu jieklu. Rabatu malli semgħu ħerġu biex iżommuh, qalu tilef moħħu. Il-kittieba li kienu niżlu minn Ġerusalemm bdew jgħidu dan għandu fih xi xitan għax bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten qed ikeċċihom li xjaten.
u sejħilhom leħ. Beda jkellimhom bil-paraboli. Kif jista' xitan ikeċċi xitan? Jekk saltna tinqasam fiha nfisha, dik is-saltna ma tistax iżżomm wieqfa. U jekk familja tinqasam fiha nfisha, dik il-familja ma tistax iżżomm wieqfa. Li kieku mela x-xitan qam kontra tiegħu innifsu u nfiret, ma kienx jista' jżomm sħiħ, imma jkun wasal it-tmiem. Ħadd ma jista' jidħol fid-dar ta' wieħed qawwi u jaħtaflu ġidu jekk qabel ma jkunx rabat il dak il-qawwi u mbagħad id-dar jaħtafilu żgur. Tassew ngħidilkom li kollox inħafrulhom uliet il-bnedmin. Id-nubiet u d-da li jidew. Imma min jieqaf lill-Ispirtu Santu ma jkollu qatt maħfra. Ħati għal dejjem. Għax kienu qalu għandu fih spirtu ħażin. Darba ġew ommu uħutu, baqgħu barra u batu jsejħulu. Dak il-ħin kien hemm ħafna nies li kienu bil-qiegħda u qalulu ara ommok u ħutek qegħdin hawn barra jfittxuk. Iriduk. U weġibhom min huma ommi u ħuti. Imbagħad dawwar ħarstu fuq dawk li kien hemm madwaru qal dawn ara dawn huma ommi u ħuti. Kull min jagħmel ir-rieda ta' missieri dan huwa ħija oħti u ommi. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Xi darba nimmaġina li l-koll għaddejna minn dak li għadda minnu Ġesu. In-nies ma fehmuhx, anzi qalu dan aktarx tilef rasu, tilef moħħu, jew għamlulu xi tikketta taħ xi timbru u qalu għandu fih xitan. Kull meta tgħaddi minn dawn iċ-ċirkustanzi, ftakar ftit li anke Ġesu għadda minn din it-tbatija ta' min ma jifmux u ta' min ta' ħisem illi ma kellu x'jaqsam xejn miegħu. Għax ix-xitan walla qatt ma joqogħdu flimkien, ħammurru bil-mod għall-Vanġelu li mhux faċli. Il-Vanġelu tal-lum mhux faċli. Issa li fimna eżatt minn xiex kien qed jgħaddi Ġesu. Qegħdin il-kapitlu 3 ta' Mark kien hemm ħafna nies jgħidha darbtejn aqqas biex setgħu jieklu. Rabatu kienu ta' ġewwa illi ma fehmuhx da qed jipriedka b'dan mod imma naħseb qed jitlef minn moħħu, qed jgħid li huwa l-ben Alla u pruvaw ta' madwaru stess isiktuh. Imbagħad il-kittieba dawn kienu jifhmu xi ftit u allura qalu isma' aħna lin-nies kif se nsiktuhom, qegħdin jaraw il-mirakli. Taf x'ngħidu? Li qed jagħmilhom bis-saħħa tax-xitan. Issa l-kelma Beelzebul huwa alla tan-nemel. Bis-saħħa ta' dan Alla qed jagħmel dawn il-mirakli. Anzi, bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten qed taraw kif qed jaġixxu dawn in-nies. U mbagħad Ġesu isejħilhom lejh, ejjew law għalilhom ħanfissrilkom ftit. Jekk qed jgħidu li bis-saħħa tax-xitan qed nagħmel dawn l-affarijiet, id-dar kif sa żżomm wieqfa? Jekk qed nagħmilhom bis-saħħa tas-seba ta' Alla, bis-saħħa tal-Ispirtu Santu, dawn ma joqogħdux ma' xulxejn. Allura hemm xi ħaġa li mhix qiegħda sew. Qed jgħidilhom kieku id-dar titfarrak, imma billi l-ħażin taffeċ mit-tajjeb u l-ħażin Satana il-ħażin mhux ħajirbaħ fuq Alla, allura
dak li qed nagħmel jien qed nagħmlu bis-saħħa tas-seba' ta' Alla. Is-seba' ta' Alla mhux għajr l-Ispirtu Santu. Imbagħad niġu għal biċċa oħra li ġġalna naħsbu. Meta jgħidilhom id-dnub bit kollha jinħafru, id-dan, dawk li jidgħu, imma hemm dnub li ma jinħafirx. Ħammorru bil-mod. L-ewwel nett iridu neħħu minn moħħna għax din għadna nkaxkruha li Alla jikkastiga. Alla laħqu, hekk ngħidu aħna, laħaqha. Dak huwa kunċett ħażin, żbaljat, totalment żbaljat. Jiġifieri jekk nibqgħu b'dik il-mentalità nkunu għadna ma aċċettajniex il-qawwa ta' Alla illi lilna ma jafasx il-buttuna biex jikkastigana. Attenti għax ngħaddu minn kriżi, tkun tmur il-knisja jmutlek xi ħadd, it-tifel jew it-tifla, ir-raġel tibqa' armla, saċerdot tgħaddi minn xi ħaġa u tidħol fi kriżi. Għodu attenti. Għax ngħid u naqbel ma dawk li jibdew jgħidu laħaqha, ikkastigaha. Dik hija ħażina. Iridu nneħħu dal-kunċett. Dritt wara Ġesu, id-dnu bit kollha jinħafru, id-data min jidej, għax Allu aqwa mid-da, Alla huwa aqwa mid-dnub tiegħek. Imma hemm dnub li ma jinħafirx. Ħanejdilkom x'inhu. Isimgħu. Ħanaqra eżatt. Min jieqaf lill-Ispirtu Santu ma jkollu qatt il-maħfra u jibqa' ħati għal dejjem. Di x'inhi? Di x'inhi Fader? X'inhu jgħid Ġesu? Tafu x'inhi? Jekk jien naqta' qalbi li nista' nsalva. Dik hija d-dawwa bl-Ispirtu Santu għax inti tibda tgħid li għamilt jien ma ħajaħfiru li ħadd laqqas Alla. U allura qed naqta' qalbi li nsalva. Dik hija d-dawwa kontra l-Ispirtu Santu. U allura meta tisemgħu dil-kelma ifhmuha. Ifhmuha. Mhux għax Alla lilek ma jridx isalvak, imma x'int m'intix tħalli li Alla jsalvak. Alla jrid iħallik fil-libertà tiegħek, anke meta tagħmel id-dnub, anke meta tidej, anke imma mhux ħajġalek, mhux ħajaqbdek bil-fors biex isalvak. Dak li ħalqek mingħajrek ma jsalvakx mingħajrek, mingħajr liva tiegħek. Dik hija d-dawwa kontra l-Ispirtu Santu. Meta xi ħadd jgħidlek jien b'dak li għamilt, minn dak li għaddejt, tant kien ħażin li qtajt qalbi li jien se nsalva. Dik hija d-dawwa kontra l-Ispirtu Santu. Imbagħad l-aħħar biċċa. Interessanti dejn. Ġew ommu u ħutu, intom tgħidu li minha kellu ħutu. Ara ommu nafu minni, ok, Marija. Għal-Lut, il-qraba huma l-aħwa, parti mill-familja. Ommu ħutu, jiġifieri Marija u l-qraba kienu qegħdin hemm barra. U qalulu isma' ommok u ħutek qegħdin jaw isaqsu għalik. Inti mdawwar b'tant nies hawn ta' ġewwa u ma jistgħux jarawk. U qal isimgħuha. Min huma ommi u ħuti? Dawk li jagħmlu r-rieda ta' missieri. Dawk huma ta' ġewwa. Meta ngħidlu jkun li-tritient u din mhux jiżita għax aħna tafx ngħidulu da żmien Alla tiegħi kif irrid jien, x'ħin irrid jien, meta rrid jien. Hija l-kontra ta' dak li qalet Marija, ikun li-tritient. Hija l-kontra ta' dak li għallimna Ġesu fil-missierna. Missierna li jinti fis-smawiet. Jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek imbagħad ikun li tritient. Ħanispiċċaw. Nispiċċaw billi nsemmu l-Madonna. Ġesu x'inqed jgħidilha dawn li hawn madwari u jagħmlu rrieda daqs li kieku ommi u ħuti mhux qed ibaxxija, imma fl-istess ħin qed jollija. Għax qed jgħidilhom bħal dejn li l-Alla qaltlu iva, ara l-ewwel mara fil-Ġenesi. Ħarbet, staħbiet, kienet Eva, il-kontrarju tal-Ave. Din qaltlu jien u l-oħra Adam fejn jien staħbejna għax billi jeri u billi għamilt xi ħaġa ħażina twarrabna. Fejn jint? U jgħid qatt nibgħat hemmhekk il-profezija.
it-tifel tagħha ta' din il-mara għad jaffeċ ir-ras is-serb, imma s-serb jibqa' jdur għal arqubu. Smajtu għal-profezija fil-bidu. Jiġifieri, jien u inti rridu nagħmlu għażla. Aħna x'qed nagħmlu llum? Aħna t-tajjeb qed ngħidulu ħażin u l-ħażin ngħidulu tajjeb. U l-Madonna għamlet propju l-għażla ta' Ġesu. Qegħdin fis-santwarju tagħha tal-Madonna, nafu li tatna l-Ġesu li l-serb għaffiġlu rasu imma il-qari jgħid jerġa' jdur biex jigdem. Il-ħażin, it-tentazzjoni, tibqa' sakemm nibqgħu fi żmien. Ir-rebħa dikjarata. Jiġifieri Ġesu rebaħ fuq il-mewt u Ġesu rebaħ fuq id-dnub. Mela intu koll irbaħtlu lix-xitan, irbaħtlu l-infern, inti irbaħtlu l-dnub. Il-mewt mhix l-aħħar kelma għalik, ara kemm sabiħa, u l-Madonna llum qed turina. Tajtkom il-Ġesu. Ma jfissirx illi s-serb ma jdurx għalik. Imma l-velenu tiegħu, il-ħażen tiegħu mhux ikbar minn dak Ġesu li jiena tajtek kollu tiba u ħniena fedeltà u imħabba. Amen. Bil-wifqa nistqarru l-fidi tagħna, jiena nemmen falla wieħed, missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini Alla. Imnissel mill-missier qabel f'kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna, ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja, li ġej mill-missieru mill-liben, li jum mweġġaħ fl-imkien mal-missieru mal-liben. U tkellem f'hom il-profeti, Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nistaqar mudija waħda għall-maħfra ta' dnubiet. Nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew issa nresqu lil mulej bl-interċessjoni tal-Madonna it-talbiet tagħna. Iqaf mulej mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, il-missjonarji, is-saċerdoti reliġjużi, persuni konsagrati, katekisti u seminaristi, għatihom li jxandru li il-mewt u d-dnub ix-xitan mhumiex l-aħħar kelma quddiem Alla. Nitolbu ismana biex jieqfu l-armamenti u d-dinja ma tibqax tażel il-gwerra li bija il-bniedem ma jieħux ħlief distruzzjoni. Nitolbu. Nitlob għal kull wieħed u waħda minkom. L-aktar dawk li ġejtu l-lejla, forsi minn Malta, jew minn barra. Dawk in-nies li ġew illum u matul dil-ġimgħa. Imma l-iktar nitlob għal dawk in-nies li ġew jitolbu l-grazzja u għadhom ma qalowx. Nitlob għal diversi nies li ltqajt magħhom dil-ġimgħa, partikolarment il-bieraħ, u qalulna li jkunu jitolbu magħna, u qalulna biex nitolbu għalihom. Dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom, fiskit nagħmlu t-talba tagħna għal-morda. Għal dak ir-raġel li għandu operazzjoni barra minn Malta, għal dik l-om li tixtieq tarbija, wilt, għal dawk li jixtiequ l-fejqan u dawk li qed ħabtu wiċċhom ma' mart u mart ibes, mart terminali. Dan kollu nitolbulek bi Kristus Sidna.
L-offerta tiegħek, l-offerta tagħna, il-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna, l-offerta tiegħek, l-offerta tagħna, il-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Il-ħtiġijiet tagħna. Ixħetmu lej ħarsa ta' tiba fuq is-servizz li qed nagħtuk, għamel li l-offerta tkun toġbok u tqawwilna qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Iż-żuħajn il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej mis-Sir Qaddis tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Dejjem kullimkien inroddulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li aħna natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk mal-anġlu mal-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek jisiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħataw mir-raj ħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasa tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekk ukoll wara li l-kalċi reġa' dil-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Mbagħad qalilhom għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma l-Ispirtu Santu, kull ġih, kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen.
hawnhekk għandna l-Ġesu. Hekk bil-fidi se nitolbuh mhux kif titlob id-dinja, kif irrid jien, meta rrid jien, x'inhi rrid jien, imma jkunu kapaċi li x-xewqa tagħna nagħmluha ta' Alla kull darba ngħidulu ikun li trid jien, ikun li trid jien. Flimkien, missierna. Ikun li trid jien fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna llum bħalma naħfru l-minuħati iddaħħalniex fit-tiġrin. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denja tina fit-tiba il-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna hekk inkunu ħilsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi tħarix lejn dnubietna. Ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem, għatija laqda li jintrit fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxejn. Nibqgħu bil-wifqa u ngħidu flimkien ħaruf talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħaruf talla, ħaruf talla, danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħenjien dawk mistiedna l-dilikla tal-ħaruf. Lejna jistaqlix titu għal taħt is-saqfti, ejt kellu. Tqarbina ta' xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab f'dan is-sagrament tal-imħabba. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nali għax offendejtek. Nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma nistax nirċevik fit-tqarbin, nirċevik spiritwalment b'din it-tqarbina tax-xewqa. O Ġesu, ejja għandi. Irrid inħobbok issa, irrid inħobbok dejjem iżjed. La tippermetti qatt li jiena ninfiret minnek. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. We
nkomplu fiskiet, moment sabiħ ħafna fiskiet, jekk nitkellmu ma' Ġesu, niddialogaw miegħu, huwa moment prezzjuż. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu saħħaħna mulej bit-qarbina li għamilna għal ħnina tiegħek ninħallu mill-irbit ta' ħżunitna u nimxu l-qudiem fit-triq tajba bi Kristus Sidna. Amen. Fl-aħħar tal-Quddisa mhux bil-fors għal dawk li jixtiequ joqogħdu se ngħidu 3 Ave Marijiet kif talbet il-Madonna. Npoġġu l-intenzjonijiet ta' kull wieħed u waħda minnkom l-aktar ta' dawk li rikmandaw ruhom fit-talb tagħna. Imbagħad fl-aħħar tal-Quddisa għal dawk li jixtiequ jew jagħmlu preżentazzjoni ta' xi tarbija jew għandhom bżonn xi talba jew grazzja partikolari, ninġabru kif għamilna nhar is-Sibt li għadda fil-kappella u nagħmlu t-talb partikolari flimkien. Inkomplu l-erba' tal-Madonna nhar l-erba' tkun ġurnata partikolari hekk nitolbu dejjem bl-interċessjoni tal-Madonna għal kull wieħed u waħda minnkom. Il-mulej magħkom, iberikkom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.